il-Partit Nazzjonalista reġa' ingħata raġun. Illum għandna konferma oħra din id-darba mill-Qorti ta' Malta illi saret diskriminazzjoni politika. Hawnhekk għandna diskriminazzjoni politika ċara kontra il-Partit Nazzjonalista. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'konferenza tal-aħbarijiet wara li l-qorti sabet li l-Awtorità tax-Xandir u lill-PBS ħatja ta' żbilanċ serju u ksur ta' dritt tal-espressjoni tal-Partit Nazzjonalista. Bil-qorti tordna li l-Awtorità tax-Xandir u lill-PBS iħallsu għad-danni. Żewġ istituzzjonijiet Maltin li suppost qegħdin hemm biex jaqdu lil poplu Malti u Awċi kollu skont dmirhom, skont il-Kostituzzjoni ta' pajjiżna, minflok qegħdin hemm biex jagħmlu xogħolhom kif suppost u jwettqu dmirhom, qegħdin hemm biss biex jaġevolaw lill-Gvern Laburista ta' Robert Abela. Il-Partit Nazzjonalista kien ilu għal aktar minn sena jitfa' dawl fuq dan l-iżbilanċ fix-xandir pubbliku, tant li jum wara ieħor kien qed isegwi din ix-xejra ta' aħbarijiet u stejjer li jsemmu biss lill-Gvern u lill-Partit Laburista, filwaqt li ftit kien qed jingħata spazju lill-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech u l-ħidma tal-Oppożizzjoni. Bernard Grech minħatt tiegħu qal li dak li ħareġ fil-qorti jkompli jikkonferma l-kontroll assolut ta' Robert Abela fuq ix-xandir nazzjonali biex jaġevola lilu nnifsu u lill-Gvern Laburista. Il-qorti fid-deċiżjoni tagħha kkonfermat li l-PBS u l-Awtorità tax-Xandir ma ħadmux sew qed jaġevolaw lill-Gvern. Aħna għandna obbligu u se naraw u maħnissa nħallu li dak li qalet il-qorti f'din is-sentenza storika jaqa' fuq idejn torox. Nistennew li l-Prim Ministru jirrispetta il-qorti, jirrispetta kif jgħid li jagħmel nispera li jagħmilha bil-fatti l-awtorità tal-qorti u jirrikonoxxi dan kollu jara li jitlaq minn idejh il-kontroll b'diversi modi fuq ix-xandir pubbliku. Bernard Grech qal li l-Partit Nazzjonalista jistenna li l-Awtorità tax-Xandir tagħmel xogħolha kif suppost u tara li jkun hemm bilanċ li jinżamm il-ħin kollu. U insista li b'dak li seħħ kien hemm kompliċità fejn l-Awtorità tax-Xandir kienet istess li qed tħalli dan in-nuqqas għaddej u tonqos milli twettaq dmira. Dan il-ksur jikkonferma li l-poplu mhux qiegħed jieħu la servizz li jixraqlu għal flus illi iħallas u anqas qed jingħata l-informazzjoni li għandu dritt għaliha b'mod ħieles, bilanċjat u imparzjali. Preżenti għal din il-konferenza tal-aħbarijiet kien hemm il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus, is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino u l-kelliem għax-Xandir Nazzjonali Graham Bencini.